Jorgen Fenek, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, baqa' jinżamm arrestat. Bil-qorti tordna wkoll biex il-pulizija tibqa' sejja ħax-xhieda sas-seduta li jmiss. Il-ħamis hekk kif komplet tinstema' l-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-każ, Frederick Samut, uffiċjal mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li kien fuq il-post dakinhar tal-isplużjoni, xedt li ma li waslu hu l-kollegi lemaħ id umana fuq in-naħa tal-passiġġier tal-karozza u figura ta' bniedem maħkum minn nirien li kienet maqbuda fil-karozza. U qal li dak il-ħin ma seta' jagħmel xejn. Kollega tiegħu Harry Eddleston iddeskriva wkoll li waqt aktar tfittxijiet fl-inħawi instabet sieq umana mal-art. Xed ukoll art ergalja, pumpier stazzjonat fix-xemxija, u qal kif ma li hu l-kollegi waslu l-bidnija lemħu karozza falqa li nħakmet minn nirien u wara li tfew għandunaw li kien hemm persuna maqbuda ġewwa. Galja xed ukoll li sa 3 ijiem wara l-esplużjoni, id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili ntalab jgħin lill-Armata biex tiġbor xi partijiet ta' ġisem uman minn siġra fl-inħawi. Koppja mostija l-insertat tgħix fl-inħawi semmit ukoll karozza bajda li kienet ipparkjata fit-triq tagħhom dakinhar tal-esplużjoni. L-istess karozza ġieli kienet intlemħet fl-inħawi sa xhur qabel il-qtil, iżda ma reġgħetx intlemħet wara li nqatlet Caruana Galizia. Il-karozza li kienet tal-kiri allegatament kienet ta' 3 irġiel li bħalissa jaffaċċjaw akkużi li kienu huma li qatlu lil Caruana Galizia.